Stħarriġ tal-opinjoni pubblika ta' Dr. Vincent Marmara ippubblikat fuq it-Torċa u ieħor fuq il-Malta Today taw riżultat ta' fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Robert Abela u fil-Partit Laburista. Skont l-istħarriġ tat-Torċa, il-Prim Ministru Robert Abela huwa fdat minn 52.4% tal-elettorat, filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech huwa fdat minn 28.7%. Dan filwaqt li skont il-Malta Today, il-mexxej Laburista huwa fdat minn 45.1%, filwaqt li l-kap nazzjonalista jgawdi fiduċja ta' 30.3%. Skont il-Malta Today, Robert Abela huwa fdat iżjed minn Bernard Grech f'kull kategorija ta' età, filwaqt li t-Torċa tinnota li hemm 7% tan-nies li wieġbu fl-istħarriġ li huma votanti nazzjonalisti fl-aħħar elezzjoni ġenerali u issa għandhom fiduċja f'Robert Abela. Dan għal kontrarju tal-votanti Laburisti fl-aħħar elezzjoni ġenerali, li huwa inqas minn perċentwal li issa għandhom fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni. Skont il-Malta Today, imbagħad Robert Abela jgawdi iżjed fiduċja minn Bernard Grech f'bosta reġjuni. Il-Gazzetta Malta Today qalet li Robert Abela huwa popolari iżjed mill-partit li jmexxi, filwaqt li dan ma jistax jingħad għal Bernard Grech hekk kif il-kap nazzjonalista ma jgawdix fiduċja daqskemm igawdi il-partit li jmexxi. Iż-żewġ studji li saru anke kważi fl-istess perjodu, jiġifieri bejn l-aħħar ta' Jannar u l-ewwel jiem ta' Frar, juru distak ta' bejn kważi 12 u 14% bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, li jfisser distak simili bħal dak tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet.